B'investiment ta' 100,000 euro ġie ffirmat ftehim ma' riġenerazzjoni ta' ġnien l-Ewropa fiż-żona tal-Papa f'Birzebbuġa. Dan mhux biss se jtejjeb l-ambjent ta' Birzebbuġa, iżda anke l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Parti minn dan il-ġnien se tkun dedikata għal bżonnijiet ta' persuni bil-kundizzjoni tal-awtiżmu. Siġar invażivi f'dan il-ġnien se jinbidlu ma' siġar indiġeni u arbuġelli u se tinbidel ukoll is-sistema ta' dawl u se twaħħar sistema ta' CCTV. Mart il-Prim Ministru Lidja Bela qalet li dan il-proġett juri l-importanza li kulħadd ikun inkluż fis-soċjetà. Hawn fakret kif ġimgħa ilu tneddit l-iskema Sensibility biex persuni bl-awtiżmu ikollhom sensory room f'darhom. Qegħdin naraw illi permezz tiegħu se jkun qed isir xogħol ta' tisbieħ f'dan l-ispazju sabiħ f'dan il-ġnien biex jista' jkun jiġi aċċessibbli minn kulħadd, anke bit-tfal u persuni b'diffikultà ta' mobilità u anke fit-tfal li għandhom li qegħdin fil-firxa wiesa ta' awtiżmu. Il-Ministru Bonnici saħaq fuq il-bidla fil-mentalità u ħeġġeġ il-kunsilli lokali biex jirrinnovaw partijiet mill-irħula tagħhom biex ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li dan l-ispazju miftuħ fejn jista' jintuża bħala terapija sabiex persuni u tfal bl-awtiżmu itejbu l-kundizzjoni tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzot Soppardi fisser li dan il-proġett se jwassal għal tisbieħ ta' spazju miftuħ f'din il-lokalità.